Wara li l-Parlament tlaqqa s-sibt filgħodu biex jiddiskuti l-abbozz tal-liġi dwar il-Programm ta' investiment individwali fi studju ta' kumitat, dan ġie approvat bil-membri parlamentari tal-Gvern jivvutaw favur u tal-Oppożizzjoni kontra. Permezz ta' din il-liġi l-Gvern se jkun qed idaħħal 650,000 euro fuq kull individwu li japplika għaċ-ċittadinanza Maltija. Dan imma ma jfissirx li se tkun qed tingħata ċittadinanza l kull min japplika liha, iżda l-Gvern se jkun qed iwaqqaf mekkaniżmu ta' skrutinju u trasparenza l kull min japplika permezz ta' kumitat ta' moniteragġ. Il-Gvern derlu illi ikun hemm salvagward ieħor illi mhux biss ikun hemm il-figura tar-regolatur illi diġà rajna, imma jitwaqqaf dan il-kumitat ta' moniteraġġ. Fil-fatt il-Prim Ministru Joseph Muscat il-ġimgħa filgħaxija ħabbar li kien se jinnomina regolatur u propona lil Godwin Grima li serva ta' segretarju tal-Kabinett fl-amministrazzjoni preċedenti. Iżda minkejja l-proposti tal-Gvern l-Oppożizzjoni għażlet li teqpa' dejja bir-ritmu ta' negattivita li qabdet u għażlet li tivvota kontra l-Kumitat ta' Moniteraġġ u regolatur kif kienu proposti mill-Gvern. Fost dawk li intervjenew waqt id-diskussjoni kien hemm id-deputat nazzjonalista Francis Zamid-Dimek li prova jqabbel il-programm ta' investiment individwali f'Malta ma' skema simili f'Ċipru. Intant b'reazzjoni l-Ministru Manuel Mallija fakkar lid-deputat nazzjonalista li kien l-istess partit tiegħu li sa ftit ta' żmien ilu kienu jallegaw li Ċipru kien falliment. Il-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco sahansitra iddeskriva l-programm tac-ċittadinanza b'investiment bħala att ta' prostituzzjoni. L-Oppożizzjoni ma tridx tkun fl-istess sodda mal-Gvern f'dan l-att ta' prostituzzjoni taċ-ċittadinanza Maltija. L-interventi li għamlu d-deputati nazzjonalisti komplu jiġdu it-tendenzi distruttivi u n-negattività li qabdet l-Oppożizzjoni bil-ħsieb li xekkel il-ħidma tal-Gvern biex jattira investiment lejn pajjiżna. U mistenni li l-vot dwar l-approvazzjoni tal-liġi taċ-ċittadinanza b'investiment jittieħed fis-seduta ta' nhar it-tlieta li ġej.